Twem il-ġimgħa ieħor immarkat minn inċidenti kif 4 persuni ttieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura wara ħabta li seħħet fis-6 ta' filgħaxija fi vjal l-avjazzjoni fejn b'kollox kienu involuti 5 persuni li 2 minnhom kienu passiġġieri f'keb. Fil-post ġiet imsejħa l-assistenza tal-Pulizija kif ukoll 3 ambulanzi u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fil-fatt, l-uffiċjali tas-CBT intervjenew minnu fih sabiex joħorġu lil vittmi li nqabdu fil-karozzi. Partijiet mill-vetturi kellhom jitqattaw minħabba l-ħsarat estensivi li ġarbu mal-ħabta. Il-keb kienet tal-għamla Renault, misjuqa minn raġel barrani, filwaqt li l-karozza l-oħra kienet tal-għamla Mercedes. Din tal-aħħar kienet misjuqa minn raġel Malti li miegħu kellu mara ta' 30 sena minn Santa Venera. Iż-żewġ passiġġieri li kienu fil-keb kienu mara ta' 46 sena u raġel ta' 47 sena. Kif inħarġu dawk involuti ttieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura, bil-kondizzjoni tagħhom għadha mhux magħrufa. Dan kien it-tieni inċident f'din it-triq f'tem ta' 9 ijiem. Fil-fatt, fit-19 ta' Jannar, sewwieq ta' trakk spiċċa fil-taqsima tal-kura intensiva wara ħabta head-on f'din iż-żona ta' Ħalfar.